Fil-Knisja Arċipretali ta' Santa Katarina fiż-Żejtun l-4 sar il-funeral tal-eks Ministru Laburista Wistina Bela. Bosta persuni, raba, ħbieb kif ukoll persuni li ħadmu miegħu fix-xena politika ġew jagħtu l-aħħar tislima lil Wistina Bela li miet nhar it-tnejn li għadda fl-età ta' 80 sena. It-tabib u eks-Ministru Ċensu Mowran iddeskriva lil Wistina Bela bħala bniedem li dejjem mexa b'sens ta' realtà lejn il-pajjiż u lejn il-poplu Malti. Ħed mill-iktar bniedem illi kien attent u li kien dejjem jipprova jaħdem speċjalment għal Malti, għal Malta, kien jaħdem ħafna għal il-kostituenzi tiegħu, kien infatwat ħafna fuq dik li edukazzjoni u kien wieħed illi ma kienx imur xi ħadd biex ikellmu li ma jkellmux. Il-Knisja Arċipretali taż-Żejtun kienet imballata bin-nies biex jagħtu l-aħħar tislima lill-eks Ministru Laburista Wistina Bela. Nies li għandhom diversi memorji ta' Wistina Bela. L-omelija tal-Qudies saret minn Father Joe Bela li ġie l-kuġin ta' Wistina Bela. Father Joe Bela semma li matul ħajjithom qasmu diversi esperjenzi flimkien, imma l-iktar xena li se tiqpa' qalbu kienet meta miet l-Arċiprit taż-Żejtun Father Overend. Spjega kif dakinhar saħħet Wistin ma kienx daqshekk tajba, imma xorta marjati l-aħħar tislima lil Father Eric Overend. Father Joe Bela kompla jżid li ħajtu kienet ibbażata fuq 3 pilastri, imħabba bla tarf lejn il-foqra u l-ħaddiema, dejjem ħadem b'sens ta' kuraġġ tul il-karriera politika tiegħu u dejjem żamm il-bogħod mill-korruzzjoni. Minkejja l-impenji li kellu irnexxielu jrabbi l-familja tiegħu f'għoża u mħabba. Preżenti għall-Quddiesa kien hemm l-Aġent President ta' Malta Dolores Cristina, il-Prim Ministru Joseph Muscat, Ministri, Segretarji Parlamentari, Deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra u membri mill-Amministrazzjoni tal-Partit Laburista.